It-tridu tal-Għid. X'inhu it-tridu tal-Għid? L-ewwel qed il-kelma tridu hija kelma li ġejja mill-Latin triduum li tfisser 3 ijiem. Allura tridu tal-Għid huma dawk it-3 ijiem ta' tħejjija għaċ-ċelebrazzjoni kbira u solenni tal-Għid il-Kbir. It-tridu tal-Għid il-Kbir li huwa importanti ħafna fil-kalendarju tal-insara kollha jibda biċ-ċelebrazzjoni tal-ikla tal-mulej. Dik li niċċelebraw 5 ix-xirka fil-għaxija. Meta ssir l-Ewkaristija, ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u anki il-ħasil tar-riġlejn, dik l-Ewkaristija sabiħa meta Ġesu jagħti dan il-kmandament tal-imħabba lill-apostli tiegħu u jgħidilhom kif għamilt jien magħkom għamlu hekk intom ukoll. Hemmhekk jibda it-tridu tal-Għid li huma tikompli nhar il-ġimgħa l-kbira, il-ġurnata kollha, allura dak huwa it-tieni jum ta' tridu. Allura dak li nagħmlu fil-ġimgħa l-kbira t-talb tagħna u mbagħad li jilħaq il-qofol tiegħu fl-azzjoni liturġika li ssir il-ġimgħa l-kbira wara nofsinhar fejn aħna infakru il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu, u mbagħad it-tridu tal-Għid ikompli u mbagħad is-Sibt. Is-Sibt filgħodu fejn huwa jum ukoll fejn aħna nkomplu nistennew il-qawmin tal-mulej nisru sakemm niġu biex niċċelebraw fl-aħħar mument allura ta' tridu tal-Għid il-Vġieli solenni li huwa l-iktar vġieli sabiħ li għandha l-Knisja. Aħna jduru l-Vġieli tal-Għid fejn jitbierek in-nar ġdid, ikonna l-ilma l-ġdid tal-Għid u ssiru ċelebrazzjoni kollha li hija l-Vġieli tal-Għid. Allora it-tridu tal-Għid huma dawn it-3 ijiem importanti ħafna u tajjeb li aħna l-insara ngħixuhom bl-aħjar mod. Nieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet, ninġabru, nitolbu u nagħmlu minn kollox biex aħna niftakru f'dak li l-mulej Ġesu għamel għal kull wieħed u waħda minna. Dan huwa tridu tal-Għid, tridu qaddis, tridu solenni.